Ġie ppubblikat ir-Rapport Nazzjonali għall-2023 dwar is-sitwazzjoni tad-droga u risponsa li f'Malta. Dan ir-rapport annwali jagħti stampa ċara dwar il-konsum ta' droga f'pajjiżna jixħed dawl fuq xejriet differenti fejn fost l-oħrajn jirriżulta li aktar persuni qed ifittxu l-għajnuna biex jelbu il-vizzju ta' droga, kokaina. Dawk li qed jitolbu l-għajnuna baqgħu jiżdiedu l-istess xejra osservata matul is-sena ta' qabel. Din tista' tkun indikazzjoni pożittiva kif aktar persuni qed jażlu li jġildu il-vizzju milli jibqgħu passivi u ma jagħmlu xejn. Il-fuq minn 2300 persuna marru għal tali trattamenti fl-2023 bil-maġġoranza ikunu minħabba problema ta' dipendenza mill-eroina segwita mill-kokaina. Nies li fittxu l-għajnuna għat-trattamenti għal kokaina ammontaw għal 41% tal-każi kollha bi 68% ta' dawk b'din il-problema fittxew l-għajnuna aktar minn darba, ma' 90% ta' dawk li qed jieħdu l-għajnuna huma Maltin. Dawn id-dettalji ingħataw mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon li ringrazzjaw koll is-sehem tas-setqa, il-Caritas u l-Oasi għax-xogħol strumentali tagħhom. Nemmen li x-xogħol qiegħed isir imma rridu naħdmu aktar, ferm aktar, u forsi nibdew aktar nenfasizzaw il-prevenzjoni u dik li huwa l-edukazzjoni flimkien mar-riabilitazzjoni. Il-kap tal-punt fokali ta' droga f'Malta, Dr. Manuel Ġellel, stqar li matul l-2023 kien hemm qabdiet ta' 493 kilo kokaina u 154 kilogramma ta' kannabis mill-awtoritajiet f'waqt li appella biex min jinsab fil-vizzju hemm servizzi li jinsabu passi biss il-bot. Servizzi tagħna huma servizzi tajbin, huma servizzi dejjem miftuħin. U li dik hija xi ħaġa pożittiva, aħna f'Tefa ta' Ġebla ta' Salam Servizz u għandek għażla ta' tlieta plus imbagħad units speċjalizzati ġol Isptar Monte Carmeli, ġiri dawk huma kollha affarijiet li huma pożittivi. Jirriżulta li fl-istess sena taħt osservazzjoni kien hemm 1266 każ ta' persuni li spiċċaw l-emerġenza minħabba l-użu ta' xi sustanza imqabblin mal-1135 fl-2022. Il-maġġoranza kienu minħabba komplikazzjonijiet relatata ma' sustanza li jkunu ħadu. Sfortunatament kienu konfermati 18 il-mowt brabta ma' droga bi 13 kawża l-kokaina u 5 bl-eroina. Il-maġġoranza dawn l-imwiet kienu fetajiet ta' aktar minn 40 sena.